a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti kmandajtna nrażnu l-ġisem biex infejqu r-ruħ, għatina l-qawwa li nitbedu minn kull dnub biex minn qalbna jseħħilna nħarsu l-kmandamenti li fit-tieba tiegħek oġbok tagħtina. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Nitolbok Sidi, Alla kbir u tal-biża' li żomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna d-deni, omna kontra tiegħek. Tbedna mill-kmandamenti u l-ġustizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti u f'ismek kellmu l-islaten u l-kapijiet tagħna, lill-missirijietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja u Sid hi min-naħa tiegħek, iżda min-naħa tagħna kif aħna llum. Aħna għandna l-mistħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael, sew dawk li huma umana u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti itturfnajthom minħabba l-għerq tagħkom kontrik. Għajpa l-wiċċna mulej, għal-wiċċ slaten u l-kapijiet tagħna, għal-wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna l-ħniena u l-maħfra, għax aħna omna kontrih. U ma tajniex widen għal-mulej Alla tagħna, meta sejħinna biex nimxu skont il-liġijiet li ju qegħdinna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Mulej, timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna. Mulej, timxi xmana skont ma ħaqhom ħtijietna.
Tiftakrinniex il-ħtijiet tal-imodi fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Flimkien, mulej timxi magħna skont ma ħoqhom ħtijietna. Ejna o Alla, Salvatur tagħna, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek. Eħlisna u aħfrinna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħoqhom ħtijietna. Ħajasal quddiemek l-imjasrin fil-kobor ta' qawwietek, salva l-dawk li huma għall-mewt. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħoqhom ħtijietna. U aħna il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek. Niżu ħajr għal dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Flimkien, mulej timxi xmana skont ma ħoqhom ħtijietna. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa u mburġat iqedulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Hemm 5 kelmiet li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju li jagħtu direzzjoni importanti għal ħajja tagħna. Jgħid Ġesu ħennu, tiġġudikawx, tikkundannawx, aħfru u għatu. Ġesu jgħid ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Irid minna Ġesu li aħna jkollna qalb illi tader, mimlija kompassjoni, meta ngħidu ħniena ma jfissirx li jinqiegħed fuq pedestal u nħares l-isfel li n-nies imma li nimxi magħhom fit-triq tagħhom u li nkun tassew qrib tagħhom bl-imħabba. U nafu li l-ewwel ħniena ma' dawk l-aktar qrib tagħna fil-familja l-ewwel. Ġesu jgħid tiġġudikawx. Nafu li kultant jiġrilna li moħħna jiġri u niġġudikaw il-ħaddieħor. U Ġesu ma jridniex niġġudikaw għax jaf li aħna minn barra naraw l-affarijiet. U ħafna drabi nagħmlu ġudizzju ħażin għax inkunu qegħdin naraw biss minn barra. Aħna ma nistgħux nafu sew il-qalb u l-moħħ tal-bniedem. Imma Alla iva, Alla jaraf il-profondità tal-qalb, Alla jaraf il-moħħ, u għalhekk hu li jista' tassew jiġġudika il-persuni mhux aħna. Jgħid Ġesu wkoll tikkundannawx. U nafu li kultant il-ġudizzju tal-oħrajn iwassalna għal kundanna tal-oħrajn. Ġesu ma jridniex niġġudikaw u nikkundannaw il-persuni.
Imma jista' jkun jiġina f'moħħna ma allura meta inti tara dak li hu ħażin, il-ħażen, għandek tala' għajnejk biex ma tarax, widnejk biex ma tismax, u ħalqek biex ma titkellimx. Quddiem pereżempju il-korruzzjoni, il-frodi, l-inġustizzji, l-użu ħażin tal-flus tan-nies, il-vjolenza domestika, ir-razziżmu, il-mentalità li ħajja umana li bdiet imma da ma tweldiċ tista' tarmija, tiddisponi minnha. Quddiem dak kollu li ħażin aħna ngħidu ma niġġudikax, ma nikkundannax u tħalli l-ħażin għaddej. Le, mhux hekk qed jgħid Ġesu. U għallimna, u stess għallimna kif il-ħażen għandek issejjaħlu b'ismu u għandek tissielet kontra dak li hu ħażin. Imma l-persuni kif huma quddiem Alla, dawk inħalluhom għal Alla ġudizzju tiegħu. Jiġi Ġesu wkoll aħfru u nafu kemm jibsa li taħfer, imma kemm tillibera ruħek meta taħfer. Ġesu hekk iridna ngħixu ħilsa u nafu li meta ma taħfirx isek għandek katina qed iżommok, qed tikkundizzjonak. Ġesu ma jridniex inkunu kundizzjonati minn xi azzjoni ħażina li rċevejna jew xi kelma li weġġatna u nixu tħadna nittoħol għalhekk naħfru. Issa kultant issib min jgħid isma' jiena għadni nħoss imma jew meta nara l-persuna għadni nħoss ġo fija, allura naħseb ma ħfirx. Il-maħfra hija deċiżjoni mhix għax tħoss jew ma tħoss, inti tista' tħoss qalbek tingħafas imma tagħżel li taħfer. Tagħżel li ma tivvendikax ruħek, li ma tagħmilx azzjoni ħażina. Minkejja dak li tħoss, tagħżel li taħfer. Dik hija l-maħfra li għallimna l-mulej u li jixtieq minna fil-ħajja tagħna. U Ġesu jgħid ukoll għatu irid li aħna fil-ħajja tagħna jkollna din il-qalb li lesta tagħti bħalma għallimna hu. Ġesu l-ħajja tiegħu hija kollha għotja ta' mħabba, sal-akbar imħabba fuq is-salib. U hekk irid minna wkoll li aħna jkollna ħajja li nagħtu, li nifirħu meta nagħtu u nindunaw li hemm tassew ikollna l-qalb mimlija bil-paċi meta aħna nagħtu lill-oħrajn u nagħmluhom il-ġid. Nafu li dal-kliem altru tgħidu u altru tgħixu mhux faċli u proċess fil-ħajja tagħna dejjem irridu nitgħallmu kuljum kif ngħixu aktar din il-kliem li qal Ġesu hawnhekk. Nitolbu għalhekk dil-grazzja biex aħna dal-kliem li qalilna hu nieħduh bħala programm għal ħajjitna u nitolbu biex jagħtina l-Ispirtu tiegħu jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħu. Sa nisqu talbiet tagħna lil Alla, nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħek mimlija ħniena u kompassjoni lil oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tħallinniex mulej niġġudikaw u nikkundannaw il-persuni, imma tina l-grazzja li nkunu kapaċi niġġudikaw u nikkundannaw il-ħażen. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza,
f'Gaza, dawk il-postijiet kollha li huma mifnija bil-vjolenza u l-ġlied, nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma vittmi tal-mebeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna naħfru lil minu ħati għalina bħalma inti taħfrinna dnubietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbuk għal dawk li għatuhom l-għajnuna u s-servizz li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għal tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' t-talb tagħna u ħlisna mill-ġibliet ta' dil-art int li jissejħilna biex naqduk f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr, inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġid u safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk ma' nqaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. U Alla insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull mu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sewwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dan l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Ażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Ażiż li waħdu l-ġust tali l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsala palina iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu u waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs ratti l-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerred fuq is-salib, ħal-kalċi mimlin bit reġarat il-ħajr, taħli l-bieb u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jentu salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għid tagħna u s-slim tas-sewa lina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missir l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejtiek minn ma jisħoqli, inna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek, qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġi Mqaddsa Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw aħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħal wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li jintret fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda qed kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulleja mill-li din it-qarbina tnaddafna miħtijietna u tejna inġarbu lena tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġinja jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-rożarju illum għal migranti kollha, speċjalment dawk li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom, fil-ħajja tal-familji tagħhom.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħek għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ lisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna, dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħek għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ lisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim
Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimo Rina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-wih kollha, u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna, palma nafru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimo Rina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-wih kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Maria bi grazia memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara tettim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmanik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, opija u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missinna li inti fis-smawiet, għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffirna d-nubietna, palma nafru l-minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
jintlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba li San Giuseppe Slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult, mqaddes Giuseppe ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament sal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.